sajf pozittiv ma' F-Living Channel fejn inkomplu nissaħħu u nikbru fl-imkien. Kemm il-darba smajna li l-piżejjed mhux tajjeb u li jista' jwassal għal ħafna mard. Donnu dan mhux biżejjed għaliex ħafna jgħidu mhux fejn iridek isibek. Fl-opinjoni tiegħi naħseb illi dan mhux argument. Jekk wieħed josserva kemm hawn supermarkets, mini market u ħwienet oħrajn tal-ikel, mill-ewwel jinduna li l-maġġoranza tal-poplu Malti u Awċi jinteressah l-ewwel ser jiekol. Hawn ħafna illi jagħżlu ikel proċessat, friżat jew preservat biex ikunu jistgħu iħaffu jagħmlu l-ikel. Dan huwa wieħed mill-fatturi illi jxekkel illi jkollok dieta bilanċjata. Huwa stmat illi 33% biss illi jdaħlu ħut fid-dieta tagħhom. Biex taqgħod huma fil-maġġoranza illi dak illi jieklu ma jpattuhx billi jagħmlu xi tip ta' eżerċizzju. Apparti li tkun qiegħed tagħmel l-eżerċizzju biex tibbilanċja dak illi tiekol, tkun qiegħed tagħmel ġid u kambjament għal saħħtek. Illum xtaqna li għal darb'oħra nqajmu kuxjenza u lilek ukoll niggwidawk x'tista' tagħmel biex tibdel l-istil ta' ħajja illi qiegħed tgħix. Live waqt il-programm F-Living Show ma' Teas Grasso. Kif inti l-ewwel? Tajjeb ħafna. Thank you tal-istadina. Grazzi li aċċettajt istadina. Nirringrazzjak ħafna. Forse ta' regali ġibtli miegħek. Li kien? Nafx. Għax inti li grazzi tal-istadina. Tajjeb. Normalment meta nistidnu l xi ħadd ġibilna regal. Mhux ħanġiblek imbit kieku żgur. Le, m'nħobbux. Ma tħobbux vera? Le, le. Alkohol zero. Vera. Zero. All right. Ħelu ħafna. Ħażin. Mdorri fih. Ndorri fih. Isma, għalep it-temp, u jidelijaw fernezija għal dawk illi għallu li musa jkonna sajf u għallura ma għadux attenti x'jieklu u zidu naqraw fil-kilos, mhux ħażin. Illum huwa t-tnejn, inti għad li invażawk ħafna nies illi ċemplu lek għall-pariri u x'jistgħu jagħmlu biex isolvu d-diffikultà li għandhom. F'kelma waħda, min iċempellek għal xi tip ta' għajnuna, jew inkella dawn li segwuna llum ħajċempel din ma' Matteas jien se naqbad nagħmel jien għandi 10 kilo żejda. X'parita ta' tiegħu? Labdejna bit-sokkor. U anka kien hawn profs fakkarni kun jomu kemm ninsa. Borċ, borċ. Profs borċ. Profs borċ anka il-fit li tkellimna. Dak għax ma duħux sokkor tagħek. Wara jistajku. Wara anka slot tiegħu qalli kemm jiltaqa' ma' diffikultajiet biex dak li jkun jifhem illi mhuwiex ix-xaħam fl-ikel li jikkawża l-problema, tajjeb, imma wieħed mill-akbar kawżi ta' problemi huwa t-sokkor fl-ikel, ix-sugars. Okej? Għaliex qed ngħidu hekk? Għax anka ġisimna mill-preistorja, tajjeb, minn żmien li beda jeżisti l-bniedem, ħabboġuha hekk, aħna konna mdorrijin, tikkaċċja u taqbad ċerva, tikkaċċja u taqbad għasfur u tieklu, issa għasfur fih il-laħam u x-xaħam. Mela fih il-proteini u x-xaħmijiet. Però t-sokkor, illi speċjalment inżidu mat-te mal-kafe, jew da t-sokkor ta' fuq id-donuts, rajna ħafna minnhom fir-ritratt, dik hija tanti xi ħaġa riċenti illi ġisimna għadu ma jafx eżatt x'jagħmel bih. Allura anka bħala effett huwa devastanti fuq il-ġisem, inkluż anka li jżid ħafna x-xaħam. Mela l-ewwel pass, Karl, issa illi s-sajf qiegħed taw, daqshekk qiegħed ngħidu ġej, qiegħed taw issa. Inti klirja il-cupboards tal-kċina.
Jekk għandek. Din nut li nogħdu ngħidu għala mhux sa nieħdu zokkor, mhux sa nieħdu hellum, mhux sa noħu serious, mhux sa noħu hekk, jekk kien għandi l-kabbos mimlijin. Jekk qiegħed hemm tajjeb Karl, li inti diġà xtrajtu u qiegħed merfuħ xi darba jew oħra dement li ma jaqtax. Ħataqa għax jekk inti taraħ ta' spiss kien ħadhom tgħidlu leh waħda. Number 2, x'garanzija għandek illi d-darba li jmiss li inti forsi tkun daqsxejn imdejqa jew anzi juża ma tmurx għalih u tiżvoga. Imma jekk neħħejtu minn qabel. M'għandekx. Jekk neħħejtu ma tgħindi kont kalma, dak huwa tajjeb. Issa. Imbagħad il-pass li jmiss ikun illi dak kemm jista' jkun ma jiġax jidħol. Imma jekk jiena ħanieħu xi ħaġa ta' zokkor, noħodha meta qiegħed barra. Meta jiena pereżempju ħriġ dik id-darba fil-ġimgħa l-ħadd, darba fil-ġimgħa sitt filgħaxija, u għażilt li nieħu deżerta wara l-ikel. Imma għażilt jien. Mhux illi għax mentalment ma kontx qiegħed stabbli. Mort niġri fil-kabord biex mela jgħaddi li malajr nizvoga fil-ħelu. Għax bil-Malti għamilt għażla sana jgħidu, la ġifiri għażla meta mentalment kont qiegħed naf x'jiena nagħmel. Meta għandek l-ikel id-dar, ma tax kif ħajsibek, kif tkellimna ka fuq il-feature, dak kif fuq il-mewt, li baż li ġiex kif isibek, naqblu. Inti ma tax kif ħajsibek ukoll id-darba li jmiss li ħad tkun anzjuż, imdejjaq, frustrat, mela ma jkunx aħjar. Illi flok ma inti toqgħod tħossok gilti wara. Kif x'bajt tagħmel? Ħafna drabi tiżvoga, eh. Dak hu dak il-kelma. U bad wara x'iġri lek Karl. Dik li ftit sekondi żvugajt tħossok għall irwieħ. Tispjaċik għax għamiltek, per eżempju. Eżatt, mela l-ewwel tħossok li kif vendikajt ruħek mela orrajt. Dik il-kelma. Wara ftit il-gilt tgħid ara naqra x'erġajt għamilt. Eh, u sajma le ma jmala għax ħafna nies anke zokkor u ġieħ ta' stonku. Baqa' li fuq l-istonku, jew għajma weġġani, jew ara l-gas. U terġa' ir-rutina tas-sol. Jekk mhux id-dar, ara kemm diġà għamilna pass il-qudiem. U da mhux ikel biss. Hemm anke x-xorb. Issa pereżempju nibdew bil-luminajiet. Jew minn daw għax irriċa ħaġa biex inħallat ma l-ilmakija saħ. Tajjeb, biex kulħadd jifhimni. Kemm huwa periklu dawk il-kaloriji Karl li aħna m'aħniex narawhom. Donat tajta għedi donat mifquqa zokkor. Li jum ħallat fi drinks, cocktails, muxetta raħ. U kemmu tiela. Kull-luminata, jekk min sejers, balem xi seba kuċċarini zokkor. Dedi mi jixxe. Ivarja mill-luminata l-oħra. Sweeteners jagħmlu ħżiena, jagħmlu effett ħażin. Ma sabu lebda ġejt illi aħna naqilbu għall-sweeteners. Jiġifieri xorta, jekk inti tagħmel li tikkontrolla kemm tieħu zokkor artifiċjali. Hekk ukoll importanti ħafna tikkontrolla l-sweeteners, mhux xi ħaġa li joffri for all. Alright? Hemm sorsi li ma kemm aħjar minn oħrajn, pareżempju stevja. Normalment ikun aħjar minn tip ta' zokkor ieħor. Imma stil Karl. Bħala zukkarina jew bħala sweetener mhijiex ħa tagħmel il-ġit. Allura ta' min li nsibu replacement tagħha. X'inhu fost l-aħjar replacement ta' sweeteners? Dal imbierek frott. Kważi kważi nuża l-kelma imqatzin bieħa mal taħna. Illi għandek dulli. Ma jmiss frotta ta' bħalqu. Hemm ma jogħġbux. Ngħidu kif inhi. Ġifieri da mhux bil-forsi li inti regola qed tieħu l-frott. Imma għalfej għandi mural donut, meta nista' nieħu dullija. U għal xejn noqogħdu ngħidu għax il-frott min jaf kemm iħaxxen. Inti anke bħala frott number one mhux ħajħallik li tinfaqa bih. Għax utant fih ilma Karl, utant fih dak li jgħidulu fiber, fibra illi jimlik. Laqas ħajħallik li tibqa' inti tkaxkar ammonti abbundanti imma donuts. Kultant waħda wara l-oħra qastin duna kemm hu nieżel. Fodri inti tajt aħjar sakemm tibda tikkontrolla tiżvoga fil-frott milli tiżvoga f'xi pakkett gallettini li tniżlu kollu. Allura jekk id-dar inti anke għandek il-frott, anke jekk inti bħalissa għadek b'dak il-vizzju għax jgħin idu x'inhu jgħin sejħulu li juliju. Huwa vizzju li jiena bidwej niżvoga fl-ikel Karl. U dak il-vizzju biex naqtaw irrid nibdlu f'xi ħaġa oħra. Jiena ġieli semmejt l-eżempju tiegħek. L-eżempju miegħek sorry tad-diska. Jekk jien għandi CD jew vinyl kif forsi jiftakruhom minnu aktar tajta minni pereżempju, illi inti qed tibqa' ddoqq, dik qed tibqa' ddoqq l-istess diska. Jiena fi doqlok l-Elvis Presley. Jekk inti qbad ċafetta u braxta dik id-diska, forsi Elvis Presley beda jkanta l-ewwel minuta, ma bad inserta fej braxtlu inti. Wara l-ewwel minuta. Għax braxt id-diska. Biddilt ir-rutina. Ir-rutina. Aħna kidu għamlu l-moħna. Jekk jiena għandi vizzju, najt jiena u faqqa timbru. Jiena hi m'iniex kapaċi nikkontrolla, jiena bniedma li nizvoga flikel. U diħan laqqa ma' żewġ affarijiet. Karl,
Number one, jekina faqqajt imbrulilu nifsi, moħi ħajra x'jagħmel biex jtini raġun. Jiġifieri, jekk jiena ngħid ħajt pereżempju jiena persuna li ma nafx nikkontrolla jiena niżvoga flikel, moħħi ħajtini raġun b'tali mod illi kull meta għandi n-nervi ħajkompli jibatni niżvoga flikel. Min hemmx irrid ngħid l-ewwel qabel kollox. Jiena kont niżvoga flikel. Jiena llum niżvoga f'bela te. Jiena llum niżvoga fl-exercise. L-exercise isu doża. Illi kif it-tabib lill-ommi jew l-tzija ta' il-mediċini u trid toħodhom ta' kuljum, jiena għandi żvok, għandi mediċina, għandi terapija, għandi serħan il-moħħ, għandi ċarġ tal-mobajl li qisni qabbattu ma' ċarġer matul il-lejl biex jieħu l-ħajja, dik il-batterija tieħu l-ħajja. Għandi din ir-rutina illina qed tgħinni biex ta' kuljum naffronta dak kollu li jiġi quddiemi. U dak jgħidulu l-exercise. Imma f'mumenti li naf li ħajġruli li jiena għandi bżonn żvok, kont niżvoga flikel qabel, issa qiegħda niżvoga f'bela te. U għalfejn qed insemmi l-bela te biex dak li jkun jieħu idea ta' fiex jista' jiżvoga meta għandu pereżempju problema fuq rasu u tentat illi jaħrab minnha billi jmur jiftaħ dik il-friġġ u dik il-freezer u jagħmel party. Għax wara jħossu guilty u wara ħajjejt kemm qed inħossni bloated u minn fuq u mbaċċaċ. Għalfejn bela te? Għax il-bela te mela tkun fitla jew inkella xi ftit taħraq mela inti ma tistax toħodha f'salt. Number one. Kwannu kwe ħagġa li aħna meta nibilaw, aħna ħan ikkalmaw. Tnejn. U it-tesa bu xi ftit jew jaqta' daqsxejn l-abtit ukoll. Mel inti għandek tliet fatturi, Karl. Illi ħajjgħinuk biex tokma tiżvoga flikel, żvogajt f'xi ħaġa illi qed tgħinek biex vera tkun aktar tranquill, għax it-teba by the way ukoll jitranquillak, ok? Milli inti qed tiekol xi ħaġa dak li jgħidulu binġejting ta' malajr fl-istess qinqbad xi ħaġa oħra biex tibqa' tiekol. By the way, qabel ma ninsa Karl, jekk naraw illi aħna jew xi ħadd li jiġi minna qabad dan il-vizzju, tajjeb, dan li jgħidulu binġejting illi nikol f'abbundanza f'qasir ħin darba wara l-oħra wara l-oħra, jista' jkun illi anke wasal iż-żmien nitkellmu dak li jgħidulu food disorder specialist. Illi biex nifhmu aħna għalfejn psikoloġikament qed nagħmlu, għax dik jista' jkun li tkun ukoll kundizzjoni li bil-mod saret anke medika ta' min li nieħdu parir mediku. Ok, il-fatt illi hawn min jgħidlek li xkora vojta ma tiqafx. Ejja nieħdu tipikament ta' rutina normali ta' ħafna nies li fil-ħodu rridu nqumu u nieħdu kafe te u hawn min joħodlok xi gallettini jew inkella xi toast bil-perżut u l-ġobon pereżempju. Mbagħad sal l-għaxra u allura safja kajna għax għandna vizzju wkoll li nieħdu dak il-snack xi ħaġa fl-għaxra. Fl-offsinar ma ddoq tat-tok tal-offsinar issa wasal ħin għall-ikel. Isna f'moħħna kważi kważi jekk inti saru l-offsinar sin kwart ha. U għandek ħabti ġilat u kol ma toħdux tajt li għal-ewwel nikol. Vol dir irid ngħidlek li il-mentalità tagħna saret ċoja hi illi mela fil-ħodu għandna rridu nieħdu it-te bit-toast jew l-gallettini qegħdin ngħidu flaxna nerġgħu nieħdu xi ħaġa oħra. Fl-offsinar rridu niklu. Fl-erba wasal il-ħin tat-te u l-gallettini u xi biċċa kejk, eċetera, eċetera. Fis-sitta nieħdu xi ħaġa oħra, mbagħad nerġgħu niklu fit-tminja, probabbli, u qabel niklu fis-sodda nerġgħu nieħdu xi ħaġa oħra. Din hija rutina normali ta' ċittadini oħrajn, inti qatt li l-Amerika tmur spiss anke għal seminars u studji oħrajn fuq dan il-qasam. L-Amerikani bħalna. Ħana jgħidlek, kull individwu għandu stil għalih. Hemm min jgħidlek jiena l-ewwel ħaġa fil-ħodu, sigarett u number two. Hemm min jgħidlek kif jieħdu sigarett fil-ħodu, jien joqtolni kieku, jien nieħu madwar 40 sigarett matul il-ġurnata ma semmilix fil-ħodu ta'. U min jgħidlek jiena kull marrit sigarett fil-ħodu. Bat ma' sigaretti għax huwa vizzju. Huwa xi ħaġa illi huwa kważi kważi wajer jaġġo moħna illi il-kimika tiegħu tagħmlek addicted, tagħmlek li titteġġa' tmur għalih. Sama inti tajt isma' jiena xbajt mhux nixtieq naqtaħħom, jew ħa nipprova naqtaħħom għax dak kollox jibda mil-lingwaġġ li inti tuża miegħek innifsek. Mela mhux nixtieq u mhux nipprova kwalunkwe bidla. Tajx nixtieq u nipprova għajt jiena għandi bżonn nibdela. Anke jekk mhux verament bżonn, anke jekk inti pereżempju tajt isma' jiena
nixtieq nitgħallem il-Ġermaniż. Il-koll nafu li jessaċ minn ajru ħanejxu. Imma jekk inti verament beħsibek li tagħmlu, titajtina għalija bżonn li nitgħallem il-Ġermaniż. Inkella jew min tiħat tagħmlu qatt, jew inkella f'nofs il-proċess ħatiqaf. Karl, ħanġan murlek lura suġġett li saqsejtni inti. Ir-rutina. Għamen jemmen li huwek magħmul li bil-fors irid jiekol kull satej, tlieta, erba', ħamsa. Le, inti skont kif drajt inti. Badnija fuq il-kelb qabel ma bdejna, Karl. Jekk il-kelb idderriħ inti li għamel pipi u kukoma kullum kien, hekk ħajibqa' jagħmel. Imma għax inti tren jgħidu li tolli leħnek pereżempju ta' taqbdu li għamel pipi fil-kantuniera, dak x'għamel hemm. Tagħmilu darba, darbtej. Sakemm hu jibda jassoċja illi pipi hemm jkwis kastik. Jekk jiena pereżempju nderriħ illi jagħmel toilet fejn suppost u naqbdu flatt u ngħidlu Prosi, tara kemm hu good boy, u tara jferfer dembu. Mhux jifhmek bl-Ingliżi jew bil-Malti jinduna illi inti qed tgħidlu illi huwa qed jagħmel xi ħaġa tajba. Mela inti qed idderriħek illi meta jagħmel xi ħaġa tajba, ħajjieħu r-riżultat. Moħħna l-istess. Jekk jiena ngħid għax jiena kim dorri u qisu marriċ li nibdilha, hekk ħanibqa'. Imma min jgħidlek isma' jekk ma nieħux biċċa ħobs fl-għaxra pereżempju naqa' mal-art. Għax hekk hemm dorri? Għax hekk hemm dorri? Jew inkella hekk darrewna wkoll. Jista' jkun hekk daħlulna l-mentalità. Jista' jkun kar. Li fl-offsinhar titikol bil-fors. Jew li kull satej. Jiena ħan iċċellenġja dak li jkun. Inti jekk għalmuk hekk, dak kien żmien ieħor. Inti issa persuna li tlaqgħet tara dan l-slot, persuna li għandek l-età, għandek tal-inqas 18 u kapaċi minn issa l quddiem Tiddeċiedi għalik innifsek x'tagħmel, mhux toqgħod waħħal fil-mammi fid-dadi jew fil-raġel jew fil-mara. Iddeċiedi inti għalik u tajt jiena x'bajna nisimgħu lil-ħobs mhux ideali. Jekk verament nixtieq li nikol flaxxa li ma fiha xejn ħażin, nista' nieħu frott jew nista' nieħu ħobża. Nista' nieħu donut jew nista' nieħu ftit lews. Dejjem tista' tiekol. X'tiekol ħajagħmel differenza tremenda. Okej, xi ħadd kemm batlu qalli imma kardi mhux tentazzjoni f'kull kantuniera qegħdin jiftħu ħwienet tal-pizza, tal-pastizzi, ħwienet oħrajn illi ħajruk u llum kif għadt anke kjoll jien fil-bidu, illum hawn ċertu ħwienet u anke aħna fid-djar tagħna sirna nafu nsajru. Għaliex hawn mhux tixtri wkoll. Il-problema hi illi għanna rata għolja ta' persuni pis zejjed. Maħna nipuntaw subajna li ħadd, maħna x'ngħidulkom li jekk inti qawwi jew qawwija għandek xi dużunur jew inti żvantaġġat, għalkemm kultant vera tista' tkun żvantaġġat ukoll. Imma fl-istess ħin qegħdin ngħidulek ħossib saħħtek. U il-pis ideali għandna nżommuh u nagħmlu ħlitna kollha. Riklam ċkejken nibda neħdu telefonati minn għandkom it-telespettaturi. Ibqgħu magħna, issa tgħid preċiżi. Jekk qed tfittex li dan is-sajf ikollok dajsa biex tqatta daqsxejn ħin liberu u ta' kwalità mal-familja u mal-ħbieb għandek tagħżel PTR Marines li jinsabu r-Rabat. Ma ġembi għandi l-xogħol, merħba xogħol għal darb'oħra. Jekk wieħed ikun jixtieq xi dajsa partikolari. U forsi ma tkunx fi showroom, intom tkunu tistgħu ġibuha minn barra minn Malta. Iva Karl, ovvjament aħna naħdmu b'sistema ta' in-stock tajjeb biex dak li jkun bniedem ġie u metuż minn tas-sena radik id-dajsa li jixtieq u bekk ikun jista' jakkwista. Jekk le, jekk ma jkollniex jew ikun irid xi ħaġa partikolari ħanejtek, ovvjament tiġi ordnata mill-waħda mill-fabriki li għandna diversi fabriki ta' ditti ta' dajes tajjeb. Tiġi ordnata u fi żmien mhux iżjed minn xahrejn id-dajsa tasal għand il-klijent lesta għall-ġolbaħar. U ovvjament tejnuh biex anka ikun jista' ivara din id-dajsa? Ovvjament, Karl, l-ewwel darba bil-fors ninżlu mal-klijent tajjeb biex ovvjament nagħmlu testijiet meħtieġa li jkun hemm bżonn fid-dajsa tajjeb, infehmu l-klijent kif taħdem, intuħ ħanejtek il-handout tagħna tajjeb.
Ovvjament ġieli morna kemm il-drabi, ġifieri mhux bil-fors darba, nistgħu mmur darbtej tlieta. Skont il-klijent ovvjament kif isib ruħu mad-dajsa. Aħna nibqgħu nassistu sakemm dak il-klijent ikun kuntent. Ikun kuntent ikellu fiduċja fid-dajsa ħanejtek. Iħossu konfidenti. Konfidenti mad-dajsa u bekk aħna nkunu kuntenti wkoll li dak il-klijent ħares sodisfatt. Qed intinnutaw illi l-assistenza hija importanti u ġvera ħbib tiegħi il-customer care għand PTR Marin huwa fenomenali għal daqstant dan is-sajf jekk tixtieq ofra tal-baħar għal mal-ħbieb għal mal-familja tiegħek biex tqatta' ħin ta' kwalità għandek tagħżel PTR Marines li nsabu r-Rabat miftuħin il-ġurnata kollha. Jakom li qegħdin miegħi, fakkarkom li repetizzjoni għal matul dan ix-xahar. Sat minn dan ix-xahar tkun fl-10 nofs u mbagħad mill-Lulju Awwissu Settembru tkun fid-disa ta' fil-għaxija. L-ħin huwa s-satejn u ftit minuti 27 500 527 600. L-ewwel telefonata għal Matteus. Hello. Good afternoon. Hello. Hello, King! Aw, King, tiegħek! Kif tgħidli? Qed nistennik, jiena kif għadhom daħal xi. Ma nieħu pjaċir narak fuq dik il-petruna hej. Tajjeb updejtek hija. Fejnu Mr. Len, Mr. Bernard. Mr. Bernard minn hawnhekk il-parejt. Ma neħdux jien il-mertu, l-mertu jieħdu Mr. Bernard. Imma jien tikob komplejt it-tsejkni. Għattimeta ħadd għodak il-parejt. Għalek daqsxej ħotab jiena. U allura profettejna ruħna minħabba li kellna l-ġimgħa kienet festa u stajna nirraġġaw l-istudio għana, għax t-disciplina. Maħjarek, vera, jgħu. Komdu, komdu, spemmu norqoċ. Kadarek, t-fawlu, rektar, għom t-intifik raġa, l-għu għallaj bira. Inti, all right, kif inti? L-lum, għankun daqxej ta' xetan ta' Matejus. Matejus, il-bniedem, l-affarijiet tiegħu, l-orgoni, l-qalb, l-għajnej, għal-kemm huma qegħdin biex jiffunzjonaw snin. Bej weħet u ieħor qisu għal mid-sena. Nafu li kien hawn plejers jieklu eżatti b'xituhom it-trailers, xituhom il-kollox eżatt waqgħu mietu. Nafu li ġieli qalalhom mart palma kien fortunatu tal-Juventus ta' 23 years. Kellu l-lukemja. Ekku, ekku. Jiġifieri xi kultant il-bniedem vera jrid jagħmel ċertu sagrifiċċji. Imman bat billi jieħu darba daqxej ġilat u jieħu daqxej tazzar iqa. Naqra minn dak. Naqra ma mis tissoġa. Tajja fil-bnidem li jieħu ftit minn kollox. Imma ftit. Mish li jitħanżer. Ekku. U plus li tagħmel training bħal. Ntik biċċa xogħol oħra nerġa'. Pall-aħħar darba? Għajimniex. All right, mela. Komdu fuq il-butruna. Grazie. Ciao, ciao, għalikom. Ciao, ciao. Ħanieħdu telefonata oħra. Però ħan ikkummentaw dwar dak li qal is-sinjur, għax naħseb iva ħafna drabi mmorru minn estrema l-ieħor. Li l-ebda nutritionist jew dietitionist jgħidulek dal-parriere, vol dir kultant aħna stess niddeċidu ngħidu tuffieħa biss illum possibbli. Telefonata oħra, ħalew. Hello. Insellimlek. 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 Proset tal-programmi, Sur Karl. Grazzi. Għanajlek, nishtiq najlek. Jien għalija l-istazzjon tiegħek l-iktar importanti u interessanti huwa di li tmexxi jien. Left Living Show. Proset tas-sew. Però nishtiq nilmenta. L-on-demand ilhom xhur ma jpoġġu programm minnhom. L-on-demand xhur sħaħ. Għaliex qed jiġri hekk? Meta dawn huma l-iktar importanti u interessanti. Minn ukoll għalija jien huma l-iktar importanti u interessanti. Xhur sħaħ on demand. Nirringrazzjak u nispera li tirranġaw is-sitwazzjoni. Grazzi. Grazzi. L-ewwel nett minn hawnhekk nixtieq inselli għal webmaster tagħna għal Redmin Kakija. Illi dana min jeddu jieħu ħsieb din is-sit elettroniku tagħna. Senza interessi nista' ngħid wol diri verament min jeddu għax iħobb dan ix-xogħol. Kif jgħid il-Malti l-iskarpan jispiċċa bla żarbun u jiena nieħu inizjattiva u ngħidlu biex itella l-programmi ta' sħabi. L-ewwel qabel il-programm tiegħi, ħankun onest magħkom għaliex għax hekk jien magħmul. Jiena m'iniex persuna li naħseb fija biss jew egoist jew l-ewwel jien it-tieni u t-tielet.
Però ħan uħu dan il-sugġerimenti għak u ħan iġbek l-attenzjoni li jisma emżon li u kol natu priorita ta' dan il-program. Tajjeb li najdu li bħala program u għatwil fi ħerba sijat u nofs. U għallura, it takes time biex wieħed jiddawnlowd jaħ, jirrender jaħ, eċetera, eċetera, u diri u jitella fuq is-sit elettroniku. Però ħan għaddi dan il-kumment, ta' għafiċċert li b'xi mod jew ieħor ħajsegwi din it-trasmissjoni u m'hemmx dubju żgur li ħajju din l-inizjattiva. Nirringrazzjak, grazzi. Li qal is-sinjur ta' qabel, għax interessanti, isma, imma allura dik innaqra ġilla, dik innaqra jiena ħan noqgħod. Uħan ngħidlu oħra għax semma punt vera tajjeb biex inkompli anke ma' Prof. Sborġ li kien hawnhekk. Hija l-kwistjoni tal-ġenetika. Kif qal tajjeb hu, hemm anke atleti bħall-futbolers li jkunu qed jilagħbu pereżempju kart u jaqgħu b'zoppithom u jħalluna dak il-ħin stess. Għax ikollhom pereżempju xi heart failure illi mbagħad li jsibu li xi ħadd jiġi minnhom il-viċin għadda mill-istess ħaġa. Allura iva, hemm il-kwistjoni tal-ġenetika bħal hija wkoll ġenetika. Illi per eżempju persuna illi għandha ċertu kobor, tajjeb, jekk omma u missiera huma ta' ċertu kobor ukoll, iċ-ċans huwa u hekk sar illi l-persuna titwieled ta' ċertu kobor ukoll. Jiġifieri għalhekk anke bħala ġenituri, qabel anke idealment Karl ma naħsbu għat-tfal, kemmu tajjeb li naraw illi aħna qegħdin f'kundizzjoni medika tajba. Għax dak li ħana għaddu l-tfal tagħna huwa affettwat ħafna anke mill-ġenituri tagħhom x'kienu jagħmlu ma jagħmlux. Imma mhux biss. Hija ġifieri xi ħaġa li hija kumplessa. Però l-importanti din hija xi ħaġa li jsemmu anke l-politiċi, Karl. Li inti tkun responsabbli tiegħek innifsek. Dik li jgħidu l-DNA tiegħek minn xi inti magħmul, il-ġenetika tiegħek, dak m'għandekx sej, dik għal inti ġejt biha. Issa għandi għażla. Jien noqgħod nilgħabha tal-martri, għax pereżempju jiena ħanġibha fuqi jiena m'iniex twil. Mela fil-ħajja ma nistax inkampa x'jiena m'iniex twil. Nista' ġib għalif skuża. Nista' ngħidlek sewwa dak laqgħad biss jaħsel xaru u għallha jbierek għandu xaru jiena irid noqgħod niwoksiba ħafna biex ma jaqalix kollox. Sejm noqgħod nibki xorti jew taqali xari jew nagħmel li għandi bżonn biex xari kemm jista' jkun ma taqax. L-istess ħaġa anke flikel. Nista' nibki xortija għax il-ġaqra rqaq minni u ngħid mela hekk ġejt u ħa noqgħod inkaxkar iz-zokkol li nara d-deżert inikolhom. Jew nista' ngħid isma' kif anke semma s-sinjur. Jiena, jekk ħa noħroġ issib filgħaxija, il-ħadd wara nofsinhar, it-tnej filgħodu, l-erba' filgħaxija, mhux f'kollha kemm huma, jiena ħa nieħu li jiftilli. Għax fil-maġġoranza tagħhom dawk, xorta ħa nieħu dak li naħseb li huwa l-aħjar għad-dera biex inħoss nisew għal saħħti. Però ma jkun ġara xejn ħażin billi pereżempju ssib filgħaxija ħrixt u ħadd żewġ ta' tsimbit wara l-ikel. Jew il-ħadd jiena kien hemm deżerta, pereżempju, u wara l-aħam ħadd deżerta. Għaliex? Għax dak li nagħmlu fil-minoranza żgħira bl-ebda mod huwa ħa itellef, ħa nuża l-kelma hekk għax bil-Malti kontx nafx kelma laqbad nuża, itellef dak il-ġid kollu illi nagħmlu fil-maġġoranza l-kbira tal-ġimgħa. Anzi Karl biex anke jista' jaħsad daqsxejn anke wkoll is-sistema tagħna. U jagħmel taġġid ma nafx hekk niex korrett, imma ġieli smajt min jgħid li jisma' kultant aqba ċikkulata ċkejkna u kula aħżdu aħsat il-metabolizmu ma nafx hekk hux korrett jew. Jiena ħati parir Karl, għax hemm ħafna avvantaġġi ta' tal-fej wieħed meta jkun pereżempju ma' sħabu jew ma' tal-familja, jaqbad dik l-ikla u jkun aktar soċievoli fiha. Waħda minnhom hija dik qed issemmi inti. Illi sabu li hemm vantaġġi li ġismek ma tderriġ dejjem l-istess rutina. Iżda li tibdillu r-rutina, ok? Imma għaktar li għatajba għala għek. Taħzdu. Mux jek li tiħu break. Imma ġak jek uħna, Karl, mit-tnej sal-ħagġu dal-istudio. Imma le, il-bieraħ morna l-baħar. Biddilna r-rutina, allura l-lum tħallna anka aktar b'enerġija pozittiva għek. Tibdell l-arja, tibdell l-ambjent. L-istess inti. Mela inti għal xejn toqgħod tiżen mit-tnej fil-għodu sal-ħadd fil-għaxija, bit-tama li ħażhom mal-ħajtek kollha, għax tant ħataqbiżlek. Normalment. Taqbis lek vera. Il-maġġoranza kbira taqbżilhom illi mhijiex sostenibbli. Aħna rridu dejjem insibu sistema li tajt isma' jiena bdejta. U din immaġinani li nibqa' nżomma għattul ta' żmien. Għax jekk le, xi darba jew oħra ħajkolli nara x'nagħmel u nerġa' nibda mill-bidu. Kemm hu aħjar li nsib sistema bħal pereżempju li jkolli apposta pjanat ikla partikolari jew tnejn fil-ġimgħa illi fiha niddevja. Ma nikolx bleżat bħas-soltu
Nikol xi ħaġa ekstra? Jew nikol xi ħaġa minn flok li mdorri biha. Ħanza se mistoqsija lilek jekk ma jimportax għax jien nieħu pjaċiri li nsaqsi daw it-tip ta' domandi anke lill-persuni bħalek. Qegħdin f'mumenti fejn ikun hawn parties, tiġijiet, eċetera, eċetera. Inti tkun mistieden ukoll. Mela. Tikol. Mela. U nitgħallem anke illi nagħżel. Mela ħafna affarijiet li ħajoġbuni u ngħid naħseb dik tajba, naħseb dik tajba. L-aktar li nagħżel huma l-favoriti. Ngħid isma' pereżempju dan l-item. Iħajjarni ma mhux li ngħid xi ġmiel. Imma tieħu xogħol. Imma nieħu. Mhux tikol qabel ma tmur. Ukoll ġieli, skont. Mela pereżempju. Għax din ġieli kont nagħmilha pereżempju jien ngħid ara ħan ikol. Għax inti meta normalment tikol. Suppost ma jaqbdekx ġuħu. Ekku. Jew ma nħajrekx. Ekku. Ħana jgħidlek Karl. Il-problema kienet tkun li nikol mid-dar. Immur hemm unikol xorta. Naqblu, Karl, tiġ huwa twil. Tiġ mhux bħalma qed tisma' jiena ħammur niltaqa' ma' sieħbi u biex ma nqaxha tentazzjoni li nordna burger, ħan ikol mid-dar ħalli miegħu nieħu xaġa żgħira. Kemm inkompli miegħu, tiġ huwa jien naf sitt sigħat. Allura inti sitt sigħat mhux ħadd ifjakka xi naqra. Allura jiena personali x'in sib l-aktar li jaħdem miegħi. Żewġ sistemi. Ġieli nagħmel dak li jgħidulu. Toqgħod konxju, toqgħod attent. Ejju, ħan jgħidlek għalfejn. Ma b'mod awtomatiku jew le. Għax drajt. Għax drajt. F'liema sens, Karl. Mela, hemm żewġ sistemi li ħobb nuża. Hemm waħda minnhom li ġieli semmejt hawnhekk illi apposta nagħmel perjodu twil tal-ġurnata illi fih ma nikol xejn. Imma nieħu ilma, kafe, tejjiet, eċetera. Bla ma nżidilhom ħalib u zukkur. Għax studji sabu illi meta mbagħad jiena ħanibda nikol, għax kont sajjem, kledulu bl-Inglis fasted, għal-bejt 12-16 sija, issa l-meqet jisman jgħet il-lanġli, kikun għaw immut, bejt 12-16 sija ma nikolx, tminja minnom inkun riqet. Ma da' etnajdu, per eżempju, erba sijat, għabel ma titħol torqot, ma tkun kilċej. Erba sijat wara li tqum, ma tkun kilċej laqqas. Daka ġew, tminja suppost kemm irqat. Erba ta' qabel ġew 12, erba ta' wara ġew 16 b'kollox. Illi jekk jien għamilt hekk u mbagħad malli għaddew dawk is-16-il siegħa ħadd xi ħaġa ħafifa, studji sabu illi nikol x'nikol filgħaxija ħajagħmel ħafna inqas dannu milli li kieku jiena ma kontx sajjem. Tippjanhom dawn l-affarijiet? Nippjanhom għax naf li ġejtitx. U li ġejtitx mhux biss tippjana fħat asal fil-post, fħat jepparkja, eccetera, eccetera, juħsat il-bess, eccetera, imma u koll dan li jattajt. Għara nejt, il-ġima fil-axija, per eżempju, jina għada għanna t-tiċ. Mela l-lum, per eżempju, musta nibqani jikol sa ma norqot, għan ħalli dawk l-erbasijat kif tkellimna qabel ma norqot. Isek taħseb għalih. Ti prepara bħal kollox, kif jajdu bil-Malti, bidem għafżat nofsu armat. Number one. Dik hija tattika waħda. Hemm tattika oħra li ġieli nużaw ukoll skont iċ-ċirkustanzi. Illi jiena nikol ikel sustanzjuż matul il-ġurnata, meta mmur hemmhekk, noqgħod aktar attent x'nikol. Fis-sens ngħid isma' di ma tantx toġobni, m'għandix għalfejn noqgħod immur għalija bil-fors, għax naf illi wara pereżempju ġej il-ħelu. Jiena l-aktar li joġobni l-ħelu. Mela jekk ħan ikol illi naf il-ma tantx ħajjejni huwa l-ħelu. Imma jekk titla' fuq il-miżin. Ejwa. Wara xi parti u tara li żdiet nofs kilo pereżempju tinkwieta? Le, għax naf illi dak li tlajt. Ħafna minnu huwa water retention ilma huwa reazzjoni tal-ġisem għal fatt li huwa ikel li forsi mhux daqshekk sustanzjuż jew li ġismi mhux imdorri bih. Meta dak huwa temporanju ħafna minnu. Temmen li jekk inti personali tnaqqas mill-eżerċizzju tista' titqawwa? Bħala tip ta' persuna ta' figura tiegħi, għax naf li anke meta kont żgħir illi kelli żaq, jien tip ta' persuna bħal missieri illi minn kelli nibqgħu forsi nixfin minn brandi waħda ġisimna dik iż-żaq toħroġ. Iva. Kulħadd. Bla eżerċizzju. Bla eżerċizzju speċjalment. Bla eżerċizzju ma nimmaġinix, Karl, għax huwa terapija tiegħi. Mela hemm min jgħid li din l-enerġija kollha minn fejn jġiba, jien l-ewwel ħaġa fjodu nagħmel l-exercise qabel ma naqbad il-mobile kemm jista' jkun. Ġewwa naqbdu l-mobile ma qabel ma nibda naħdem fuq il-mobile nagħmel l-exercise. Id-dar jew fuq ix-xogħol? Fuq ix-xogħol. Nasal għax ix-xogħol inserta post fejn għandu. Allura jiena nagħmel l-exercise anke moħħi. Kemm tagħmel ħin? Klirjat, nofsija nofsija tajba. Nofsija tajba. Nofsija tajba kif suppost. Nagħmilha ta' spiss, nagħmilha qisu madwar 4-5 ġieli anke 6 fil-ġimgħa, għax għalija u min jgħidlek jiena ma noqgħodx meta tazza kafe. Jiena personali nista' noqgħod nhar exercise, però bih inħossni ħafna aħjar. Karl, rrid insemmilek ukoll tattika importanti hija illi meta tasal l-ewwel ftit affarijiet tgħidilhom le.
Għax inti qisha kerġaj tħadd kontroll tas-sitwazzjoni. Okej, morna fil-party erġa'. Morna fil-party, skużani, fit-tieġ. Għax hekk inti ħadd tibda tgħid iva l-kollox mill-ewwel, għandek qisu barriers. Bħal daw il-barriers insibu fit-toroq bħalissa hekk daw l-orinċe u l-bojon. E da kull darba qed jaqgħu wieħed wara l-ieħor. Kull iva li qed tgħid qishekk mela ġejt bittir li ma nitħanżirx. Imma l-ewwel waħda tilha iwa, it-tieni iwa, t-tielet iwa mbagħad sal-aħħar tal-lejl, Karl. Jekk it-tieġ għandu sitt sigħat u għadhom għaddew ħames sigħat, għadhom għaddew l-ewwel kwarta, baqa' li ħames sigħat u tliet kwarti. X'inhu ċ-ċans illi fl-aħħar tal-lejl ħanħosni. Ħamur riklam x'kej kemm minuta kollox lura dal-waqt is-satejn u setax il-minuta ħankomplu b'din id-diskussjoni interessanti sal-ħin tas-satejn u nofs biex imbagħad tingħaqad magħna l-ispiżjar. Mariza dalli u bat al-ħabta ta' tlieta jingħaqad ma' Godwin Friġieri ħanitkellmu dwar il-gadget li nsibu fil-kċina tagħna u llum Mrs. Carmen Tedesco sejra ssajrilna diversi riċetti li huma riċetti bnini u interessanti u fil-fatt ħadd għamlilna il-patata fil-forn għal da xiex bilanċ. Ħanamlu il-brunġil mimli fil-forn u ħanamlu insalata tal-fażola ħadra. Vol diri hemmhekk qegħdin naraw it-taħlita ta' proteini u vitamini illi tħawrilna fir-riċetti tagħha Mrs. Carmen Tedesco. Issa 22 minuta preċiżi, bqgħu magħna. Illum ġejt fil-limiti ta' Siġġiewi, ta' Kandja, għand Kallus Garden Center. Ejjew miegħi ħalli taraw il-ġmiel b'għajnejkom. Din hija l-entratura għand Kallus Garden Center fejn hawnhekk qed taraw b'għajnejkom ukoll pjanti mill-isbaħ ta' barra u kif ukoll siġar. Minn hawnhekk ħanoħodkom f'żona oħra f'sezzjoni oħra fejn hemm ukoll qatt kbir ta' pjanti ta' barra kif ukoll siġar. U f'atmosfera mill-isbaħ bl-isfond ta' lana tal-asafar minn ġewwa Kallus Garden Center hawnhekk qegħdin naraw sezzjoni oħra mill-isbaħ ta' pjanti ta' barra ta' kull qis, ta' kull għamla u fuq kollox bi prezzijiet vantaġġjużi għal kulħadd. Meta tiġu hawnhekk għand Kallus Garden Center nerġa' ngħidilkom li ħassibu l-assistenza professjonali biex ikunu jistgħu wkoll jiggwidawkom tagħmlu l-għażla t-tajba f'dak li għandu x'jaqsam pjanti kemm ta' barra kif ukoll dawk ta' ġewwa. Pjanti bil-fjuri, kaktus, siġar kbar, insomma f'kelma waħda dak kollu li timmaġina li jista' wieħed isib għand Garden Center. Għalhekk ħanħeġġixkom biex jekk intom tixtiequ li tixtru għażla ta' pjanti għal ġewwa u għal barra, għażla ta' ornamenti, kif ukoll siġar, għażlu dejjem Kallus Garden Center li jinsabu ta' Kandja, eżattament is-Siġġiewi. Nirringrazzjakom ħbieb li qegħdin miegħi magħna sal-ħin tal-erba' u nofs fil-kumpanija ta' xulxin. Fakkarkom li l-linji tagħna huma miftuħin fuq 27 500 500 27 600 600. Tkellimt fuq ħafna affarijiet inti u li għandna nagħmlu hekk li nissuġġerixxi li jsir hekk. Waħdu persuna jista' jasal. Skont l-individwu. Fil-maġġoranza ta' minn ġewwa. Maġġoranza le. Fis-sens illi. Maġġoranza le. Fil-maġġoranza le. Fejn laqda hemm is-saħħa. Issa skont inti x'tifhem b'nasal. Hemm minn għalih jasal ngħidlek isma' llum qiegħda 65 irid inkun 60. Wasalt. Għalija kuntenta, Ferenc Square. Da m'hemmx liġi illi tgħidlek inti tkun dak is-sajz jew dak in-numru. Xejn minn dan. Għandna noqdu nitilgħu ninżlu jew jew. Le. Tagħmel ġi tal-persuna. Mhux il-każ. Normalment, Karl, illi aħna nintiżnu darba fil-ġimgħa huwa biżejjed. Għaliex? Għax kif semmejt inti jekk inqgħod nintiżen wara tiġ. Dak mhux għax ħxint. Imma għax l-ikel kellu reazzjoni fuq ġismi illi anke ħajder fuq il-miżin. L-ikel huwa fatt li ħaxxen. L-ikel huwa għax kollox fih il-kaloriji, Karl, apparti l-ilma kif għamlilna s-Sur Manuel. Għaliex qed ngħidu hekk? Jiġifieri kwalunkwe ħaġa dak huwa immaġinak, Karl, petrol tal-karozza. Issa, il-karozza meta tiegħek iżejjed petrol, il-petrol ifur. Aħna mhux infuru, għax hemm min jgħidlek iżejjed għax ma nagħmlux pipi. Kieku tajjeb. Aħna li nagħmlu huwa li dak jiġi storjat merfuħ. Max fejn joqgħod dan, mhux qed jiġi użat erfa' u ħieb bħala xi ħam. Mela kwalunkwe inti ikel illi huwa aktar milli għandek bżonn għal dik il-ġurnata, ħajġi merfuħ.
bħala xaħam, għalħa ġorru miħak. Imma għara tieċ, inti mux kollu kemmu dak il-pisi li t-lajt, mela ma t-lajt ġiġ kilo s-flejl normalment. Pero inti, jem reazzjoni differenti, jem dal-ilma li semmejna u jem manka il-xaħam. Karl, aktar preċis mil-mizin huwa il-measuring tape. Dak li għana nejdu l-inch tape. Għax l-inch tape, jekka taqbat inti dejjem li s-sklet ponot, dejjem li s-sklet erjas, jgħan nissuġġerixxi fil-fatt madwar l-erja taż-żokra. Nissuġġerixxi wkoll l-iktar parti wiesa tal-patata. U bil-koxxa tal-lemin minn fuq kemm jista' jkun, dak huma tliet erjas li normalment fil-maġġoranza tan-nies, speċjalment tan-nisa, illi jixtiequ jitilfu x'aħam minnu. Aħna l-irġiel normalment minn flok ma nkejlu il-hips għax ma tantx tagħmilna differenza għall-patata, nitkejlu anke miċ-ċest biex naraw naqra kemm hemm x'aħam forsi illi anke naqas. Madwar il-ċest. Ok, xaħat qed jgħidilna Sinjura Kawki, grazzi tal-messaġġ tiegħek prost tal-programm qed tgħidilna please saqsi fuq change of life, probablement fuq menopause, tiżdied bis-sekondi qed tgħidilna huwa minnu skont ukoll mhux kulħadd. Xaħat ieħor qalli sewwa għallek dak ir-raġel irridu aktar on demand mill-programm tiegħek, nirringrazzjakom. Sinjura Żammit qaltilna biex nagħmel mistoqsija l-Ingliż qed tikbinna hawnhekk, mistoqsija lil dan il-ġentil li għandek dejk li qed jitkellem, jekk ma jemminx fuq dieta maġla, jekk mhijiex l-aħjar ħaġa għal saħħitna. Dieta maġla fuq l-internet hemm ħafna u għamin jagħtihom ukoll daw id-dieti maġlin illi jgħidlek isma' fi żmien seba' tiem ħad onqos 5 kilos per eżempju. Hemm bil-provi vera naqas, imma kemm ħajsomhom dawk ma nafx. Dika waħda. U jien ngħid oħra, jiġifieri anke titkellem ma' tobba ta' daw il-famużi cleanse diets li inti tagħmel jien naf xi ġimatej pereżempju ma tikol kważi xejn jew tixrob xi ilma bil-kulur biss. Efimni, mhux qed tagħmel wisq ġid, diment illi medikament m'hemmx bżonn illi tagħmilha. Għax kif qed tgħid inti, Karl? Ħadd tagħmel dak iż-żmien ta' sofferenza. Għax ħafna min isidu jgħidha soffrejt jien. Ma kelt kważi xejn u qatt nixrob dan il-ma bil-kulur biss. U ċ-ċans huwa li mbagħad ħattellaw kollu. Issa mbagħad hemm differenza bejn dak li jgħidulu starvation. Kif qed ngħidu aħna ma tiekol kważi xejn u tixrob mill-lanqas. U hemm dak li jgħidulu fasting. Mela il-fasting li semmejt jiena huwa li inti tippjana il-ġurnata biex ċertu ammont ta' sigħat konsekuttivi, mela bejn 12 u 16 sigħat konsekuttivi, kif semmejt minja minnhom tkun rieqda jew rieqed, inti f'dak il-ħin ma tikolx bejn dawk 12 u 16 sigħat. U ma tixrobx laqas ilma u likwidi li fihom il-kaloriji. Jiġifieri pereżempju ma tieħux te biż-zokkor jew kafe bil-ħalib, imma tieħu kafe iswed, te iswed u ilma, still jew sparkling. Illi sabu li meta aħna nagħmlu dawn il-perjoda bejn 12 sija u 16 sija sajmin, fih ħafna anke benefiċċji tal-famuż detox li jsemmu tant nies li inti titnaddaf, titnaddaf għax id-digestive system, is-sistema tiegħek li tipproċessa l-ikel tajta break. Però wara, wara dawk it-12 16 sija ħadd ikol li għandek bżonn. Mhux ħadd tibqa' tagħmel 24 sija ma tikol xejn, għax dak jitqis starvation. U starvation huwa approvat li ħafna nies taqbżilhom, number one mhuwiex anke tajjeb għall-moħħok u laqas għall-ġismek. Ikun hemm sintomi anke f'nies li pereżempju bdew jitilfu anke x-xar, jibdew anke dwiefer pereżempju jkun iktar deboli, ikollhom ftit joqgħdu l-ħin kollu ma dik ħajja. U hemm jgħid li ma nissapporti għall-ġimatej, fajn, però wara x'ħa tagħmel għandek pjan għal kif dak il-piż ħażommu hemm isfel jekk inti kellek piż żejjed. Jew issa nerġgħu moru għall-antika u nerġgħu ntellgħu kollox. Jiena nħobb nuża frażi li int stess kwotajt u nikkwotawha kemm il-darba jekk dak li ħadd tagħmlu minn tix lesti tagħmlu għall-ħajtek kollha, allura naħseb illi mhux valla pena li toqgħod tissagrifika perjodu minn ħajtek tagħmel xi ħaġa li sfortunatament minn tista' żomma. Nisperaw li konna ta' għajnuna linja gwida. Nerġa' ngħid, m'aħna nippuntaw subajna lej ħadd, m'aħna nikkundannaw lil ħadd. Il-ħabib tiegħi Matteos jipprova jagħti parir, speċjalment għal dawk li jixtiequ jibdlu l-istil tal-ħajja tagħhom. Issa l-istil tal-ħajja tista' tibdilha b'diversi modi, hawn min jażel mod u hawn min jażel mod ieħor. Aħna qegħdin ngħidulkom isma l-piż żejjed mhu ta' ġid għal ħadd. Hawn ikun tett. Fair enough,
Però hemm il-konsegwenzi, jekk inti kollok piżejjed aktar mill-suppost, jista' jinqalgħu ħafna komplikazzjonijiet f'saħħitna. Illum nafu biċċerti li l-obeżità hija waħda mill-iktar problematiċi nistgħu ngħidu li jista' jkollu l-bniedem b'dak li għandu x'jaqsam saħħa. Fuq dehra ma tagħmilx differenza għalkemm tista' ssib ukoll min jiddiskrimina bejn persuna oħra minħabba li dak irqiq u dak oħxol, dik irqiqa u dik. Ija, hoxna. Niringrazzjak ħabib. Grazzi bħal dejjem. Nisperaw li wasalna wkoll bil-messaġġ. Għandix dubju, għal persuna waħda jew tnejn. Ekku, lit-telespettaturi tagħna. X'kienu issa tgħu nos preċiżi dal-waqt tingħaqad magħna l-ispiżjar. Mariża dalli wara l-ħabib tagħna Godwin Friġġieri, id-diżinjatur tal-amara, aħna nitkellmu fuq gadgets tal-kċejjen u mbagħad wara fil-kċina flimkien ma' Carmen Tedeschkom sal-ħin tal-erba' u nofs. Baqgħu magħna.